Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Nittama l-bieraħ kelkom mill-lit mill-isbaħ flimkien mal-familji tagħkom. Illum is-26 ta' Diċembru, l-Istrina, ġurnata li sirt inqisha bħala il-Jum Nazzjonali tagħna l-Maltin u l-Awċin fejn niċċelebraw is-solidarjetà. Is-26 ta' Diċembru dejjem qed tkun sena wara l-oħra il-ġurnata fejn naħsbu f'ħadd ieħor. Għalhekk nixtieq li ninaqdu biex bħal kull sena nagħmlu l-istess mod dis-sena. Għal ħafna volontira però li mingħajrhom l-Istrina ma tkunx possibbli s-sigħat li ġejjin ser ikunu sigħat impenjattivi ħafna. Nixtieq allura nirringrazzjahom ukoll tax-xogħol kbir li qed jagħmlu s-sagrifiċċji li qegħdin jagħtu. Sadattant imbagħad għal dawk li l-Istrina ħajsegwuha mid-dar tagħhom se jkun jistgħu jsegwu spettaklu mill-aqwa b'talenti mill-akbar u ħiliet artistiċi ta' Maltin u Awċin oħra. Nieħu wkoll l-opportunità biex nagħti ħajr lil daw il-Maltin u l-Awċin artisti tagħna u mużiċisti tagħna li se jkunu qegħdin jimpenjaw ruhom ukoll biex jagħtukom dan l-ispettaklu. Din is-sena wkoll għandkom l-opportunità li ssegwu l-Istrina anke minn wara l-kwinti fuq il-paġna tal-Facebook tal-Kumpanija Go. Il-Kumpanija Go fil-fatt hija waħda mill-sponsors ewlenin tagħna li kull sena wara l-oħra, tieħu fuqha l-installazzjoni tas sistemi kollha ta' komunikazzjoni biex l-Istrina tkun possibbli. U dan tagħmlu saħansitra mingħajr ħlas. Irrid allura nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-Kumpanija Go imma wkoll l-impjegati tagħha. Grazzi minn qalbi. Sadattant nawguralkom ġurnata mill-isbaħ oħra imma wkoll serata mill-aqwa tal-Istrina. U koll nħeġġiġkom biex tikkontribwixxu kemm tistgħu ħalli nkunu solidari ma' Maltin u Awċin li ma m'għandhomx l-opportunità li jkunu ferħanin bħalna llum minħabba l-gwaj. Għaldaqstant nawgura li din is-sena wkoll l-Istrina tkun Strina ta' suċċess. Grazzi minn qalbi.